X'ġarlek mill-budget sinjur? Tajjeb hu. Naħseb tajjeb jena, jolqot naħseb il-pensjonanti. Il-budget għalija kien budget għan-nies illi jieħdu ħsieb il-familja għal nies li huma disabilitati, għal nies illi qegħdin fil-bżonn. Fiex l-aktar laqtek taħseb? Kollox. Immaġina inti għandek stipendju, x'terlek dwar li se jibqa' jiżdied prorata? Nefni, s-soċ ħad pjaċir, għax bħala student għalfem kolħat jibu pjaċir kollok dik naqra zejda. Ma ġajt, pjaċir bija. Kienu l-aktar elementi li laqtuk minn dan il-budget? Il-pensjonijiet li żied, daw tal-żgħażagħ li talaw tal-linja għandhom sena b'xejn. Hemm ħafna favur il-pensjonanti. Naħseb għandu jkun budget tajjeb u ġifieri bħal oħrajn hu. Jo budget serju, budget tajjeb, minnu l-iktar fil-bżonn żiedu. Jiena overik. Zed sata ma zidnix li bil-pensjon ngħaddu wkoll. Ma jiena għalija budget ta' veru għamel li ħaħsib il-kulħadd. U l-budget li laqatni bil-4 € żieda fil-ġimgħa, din li żied tal-pensjoni dwar għax dik tolqot il-familja tiegħi. Tajjeb ħafna, tajjeb. Fiex l-aktar laqatkom? Kwalinkwa setturi għalija jien kollox. Kollox, jiġifieri. Ma tajjeb ħafna. ħafna. Ma setax jagħmel iżjed budget sabiħ bħal m'għamel, Ma jonqosna xejn iżjed u sinjor iżgħar. Imxaw qegħdejna għal fresk xirridu iżjed. L-iktar element li laqatni kienu li ħajjel ħafna nies bid-diżabilità u li ovvjament il-pensjonanti u ħajja ġevola lil dawk li qegħdin nisfel ħajtellagħhom għal aktar il-fuq.